Minkejja li fit 8 snin Gvern Laburista għadu ma inawgurax binja waħda tal-housing soċjali, il-membru parlamentari Ewropew Cyrus Engerer stqar ma' Net News li skontu il-Gvern qed jgħin lil min qed jaffaċċja realtà li jispiċċa bla saqaf fuq rasu minħabba l-kriżi tal-kirjiet u dan qed isir bil-bini tas-social housing. Jidher ukoll biċ-ċar illi bil-affarijiet kollha illi bil-binjiet kollha illi l-Gvern qiegħed jibni bħalissa f'numru ta' bliet urħula f'pajjiżna, dan ukoll il-Gvern qiegħed jieħu f'pajjiżna sabiex jassigura li kull persuna jkollha saqaf fuq rasa. Il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru responsabbli mill-Housing Rodrigue Galdes ma weġibx lill-ġurnalisti dwar ser jiġri minn dawn in-nies li qegħdin fi kriżi li spiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom b'riżultat tal-kwistjonijiet marbuta mal-kirjiet ta' qabel l-1995. U waqt li Cyrus Engerer kompli jisħaq li l-Gvern qed jgħin lin-nies permezz ta' diversi binjiet, minnaħa l-oħra Rodrigue Galdes stqar li għadu qed jistenna li jkun ippubblikat ċensiment. Tgħid li għandkom soluzzjonijiet għal mument opportunu, ma xorta bqgħet metlix issa x'qed tgħidu li ħadd tagħmlu. Intant waqt konferenza li fija pparteċipaw l-MP Cyrus Engerer kif ukoll Josiane Cutajar kien konfermat li l-Unjoni Ewropea ser tkun qed tagħti 233 miljun euro lil pajjiżna għal pjan ta' rkupru mill-pandemija tal-COVID-19 u sabiex ikollna għawmin ekonomiku mill-ġdid. Flus li pajjiżna qed jikseb grazzi għal viżjoni li kellu Gvern Nazzjonalista biex issieħebna fl-Unjoni Ewropea.